Huma opri illi fil-waqt li huma osra u aktar aċċessibbli u aktar faċli wieħed jippreżentahom huwa interessanti għax huma opri li praticament qatt ma nstemgħu. Meta kellu 19 sena, Mozart kiteb il-Re Pastore, opera qasira u mhux l-iktar biċċa xogħol li huma magħruf għaliha. Grazzi għal-Festivals Malta nhar 8, 9 u 10 ta' Novembru ġewwa Teatru Manuel ser ikolkom l-opportunità taraw din il-biċċa xogħol bikrija ta' Mozart. Illum ser niltaqgħu ma' CEO ta' Festivals Malta ħalli jgħidilna daqsxejn iktar dwar il-Valletta Early Opera Festival. Din hija t-tieni edizzjoni tiegħu, titilfuhx. Propju f'Malta aktar f'Għawdex hemm l-istaġun tal-opri. Li jsiru opri kbar, dawk l-opri ngħidhom aħna l-huma daqsxejn magħrufin ħafna minnhom Taljani ġeneralment, li l-poplu Malti u għadha kawċi u anke barra li jattendu għalihom. Però kien hawn nuqqas żgħir f'dak li huma opri daqsxejn iżgħar, daqsxejn iqsar, u li huma interessanti wkoll. Ħafna minnhom qatt ma ġew preżentati f'pajjiżna. Sena l-oħra kellna l-ewwel opra ta' Mozart fit-Teatru Manuel li tajjeb wieħed jgħid li fid-daqs tat-Teatru Manuel mhux daqshekk possibbli li ddaħħal opri enormi b'xenarji kbar. Din is-sena sar inkunu qegħdin nagħmlu l-Re Pastore li hija opra ta' Mozart ukoll li hija twila madwar sija u kwart, sija u nofs, li dak li jkun jekk forsi opra twila, forsi daqsxejn wisq għalih, ma hija introduzzjoni sabiħa għal dawk li jħobbu l-opra u anke għal dawk li forsi huma awdjenzi ġodda li jixtiequ u jesperjenzaw l-opri bħala x'ismu artistiku. Mozart għandu following mhux ħażin f'pajjiżna huwa popolari u wkoll aħna b'kollaborazzjoni mal-maestro Giulio Prandi li huwa espert pratikament f'dak li huwa l-qasam ta' Mozart, qegħdin nippreżentaw dawn l-opri żgħar li qegħdin inwessaw iktar l-arfien kemm dwar Mozart u kemm opri li forsi n-nies qas jirrealizzaw li Mozart ta' età iżda, ta' età żgħira kien diġà jikteb il-mużika u diġà kien jikteb opri. L-ewwel opra tiegħu fil-fatt li tellajna s-sena l-oħra kitibha propju meta kellu 11 sena, ġifieri qed nitkellmu fuq pratikament tifel dak iż-żmien u kallum. Ġifieri dawn huma attivitajiet li mhuwiex normali li wieħed isib fil-repertorju. Għal aktar informazzjoni żuru festivals.mt jew il-medja soċjali ta' Festivals Malta.